Il-Partit Nazzjonalista Huwa Theddida reali għall-ugwaljanza u d-drittijiet umani, dan sostnitu mal-gazzetta torċa Mia Sundelin, President ta' Rainbow Rose, organizzazzjoni li tiġbor fiħdana persuni LGBTI minn madwar l-Ewropa. Sundelin li qed issegwi wkoll l-andament elettorali f'pajjiżna qalet vot lill-Partit Laburista fit-3 ta' Ġunju jfisser li Malta se tkompli tmexxi lill-Ewropa u lid-dinja fejn jidħlu drittijiet umani u drittijiet ta' persuni LGBTI. Iżda vot lill-Partit Nazzjonalista huwa theddida reali għal dan il-progress. Dan il-kumment skiet minn għaqda rispettata ferm fuq il-fora internazzjonali ġie anki fid-dawl il-kap Simon Busuttil insista li fit-tim ta' kandidati li qed jippreżenta jkollu lil Muscat. Fil-fatt mat-torċa Sundelin uriet it-tħassib tagħha għal kandidatura ta' Muscat li huwa konservattiv u li jagħmel dikjarazzjonijiet omofobiċi u oħrajn xokkanti fil-konfront tan-nisa. Hija sostniet li għalhekk huwa ċar li l-Partit Nazzjonalista m'għandux dawn l-oqsma fuq l-aġenda tiegħu anki minħabba l-fatt li fl-aħħar jiem saru attakki bla rażan fuq Felix Busuttil li indirizza mass meeting tal-Partit Laburista. Il-President ta' Rainbow Rose temmet tajt li l-elezzjoni ġenerali ta' pajjiżna hija vitali biex ikunu protetti drittijiet ta' persuni LGBTI u l-ugwaljanza fost is-soċjetà ċivili. Dan biex ma jintilifx dak li dan il-Gvern diġà kiseb fejn saru passi ta' ġgant floti tal-libertajiet ċivili.